Fl-aħħar 24 siegħa pajjiżna reġistra żewġ timwiet kawża tal-pandemija tal-COVID-19, żewġ tirġiel ta' 57 u 81 sena rispettivament, illi t-tnejn mietu waqt illi kienu rikoverati fl-Isptar Mater Dei. Dan ifisser illi l-fatalitajiet fil-Gżejjer Maltin kawża tal-COVID-19 issa qed jammontaw għal 411 bl-aħħar 4 ijiem jaraw 6 imwiet żieda meta ċ-ċifri jiġu mqabbla mas-7 ijiem preċedenti. Dan fil-waqt li huma 13 il-każi ġodda tal-virus reġistrati f'pajjiżna bejn it-2 u 3, dan ifisser li t-total ta' każi reġistrati sa mill-bidu tal-pandemija fil-Gżejjer Maltin issa qed jammontaw għal 30,039 ta' min wieħed jinnota li pajjiżna ilu ma jara każi ġodda inqas minn 20 sa mix-xahar ta' Awwissu illi għadda. Il-Ministeru għas-Saħħa ħabbar ukoll li fl-aħħar 24 siegħa fuq 62 persuna fil-waqt illi sa tnejn it-total ta' persuni li ħadu t-tieni doża tat-tilqima ammontaw għal 87,770 bħalissa bosta huma dawk li qed jistaqsu sakemm se jkun qiegħed idum l-effett tal-vaċċin għal kontra l-Covid bil-Professur Charmaine Gauci tisħaq li l-istudji għadhom għaddejjin inkluż jekk ikunx hemm bżonn it-tielet tilqima. Kemm imbagħad tkun ħasservi dik l-immunità li persuna jibni mu wara t-tilqima kemm ħaddu mis-servi għad irridu nkunu nafu. Jekk aħna jkollna bżonn tilqima oħra bħala booster dose, aħna hemmhekk nkunu wkoll qegħdin nofruha lill-pubbliku tagħna skont ma tkun qed turina x-xjenza. Francesco Catania, Net News.